l-Aġenzija Project Green qed jippjana li tagħti ħajja ġdida liż-żona ta' aktar minn 2400 metru kwadru fil-grounds tal-Iskola Sekondarja tal-Ħamrun bħala parti mill-kulleġġ San George Preka. Dan pilan li jiprof di spazju miftuħ aħdar għall-studenti u l-komunità ta' zona. L-Aġenzija ikkonsultat l-komunità inklusi l-studenti u l-edukatori tal-iskola u għanke ir għal dan l-spazju miftuħ ġdit. Project Green proponi spazju miftuħ li jinkorpora ġnien b'tiħi razzet zaħir, korsa tal-ostakli u ġibjum fost Il-kapis guttif tal-Aġenzija Steve Lull enfasidżal il-lan tal-proġett u li nħolok spazju miftuħ li minn Proġett importanti illi u għamamulġo ġo skola, pero fl-istessħin ser ikun miftuħ un-bat għal-komunita ħamruniza, xaħġa li għalina importanti ħafna. Kollaborazzjoni ta' Proġett Green kemm mal l ta' Malta, mal-Institute of Climate Change, kifu kol għanin ċSBC Bank Malta, fl-imkien ser jnexin għamlu mux bissi riċerka imman tel u dan il-proġett tant importanti li ħajkun importanti u kol għal-komunita ħamruniza. Il-kap tal George Gallia faħħar l isforz kollettiv biex jieġi i ambjent sigur u li għajn li l-studenti jilħ l-potenzjal taħħum. Tvolġa li teħati jew s-sena l meta konnet nitkelmu ma l-studenti u emmek rajna li l-studenti u ix xewqa il-li namlu proġeċ ġdijt ferje li ma tintuza min l-skola. Il-kunsil lokali tal ħamru jappodġja u kol dan il proġett fil-qalba tal komunità lokali l-Hambur nil-qawdan il-proġett, proġett li ħajkompli juhloq spazji ġodda ġewa l-Hambur, spazju li ħajkun utlizzat kemm għal-nis li jiġu l-Hambur u anka għal-familji li jħiġu fil-Hambur.